Jgħaddu l-ġranet u aktar lokalitajiet jesperjenzaw tuħ fil-provvista tal-elettriku. Il-ħamis filgħodu fost dawk li kien imiss li jispiċċaw bla dawl kien hemm parti mill-komunità kummerċjali f'Taslima. Uħud mill-ħwienet li hawnhekk fit-triq Biżazza Taslima l-ħamis filgħodu spiċċaw mingħajr provvista tal-elettriku. Sidin tal-ħwienet kif ukoll impjegati x'inġew biex jiftħu il-ħanut tagħhom filgħodu sabu li ma kellhomx dawl. L-għada ta' festa tqatta' aktar minn nofsinhar mingħajr dawl żgur li m'jagħmilx tajjeb għal dak li huwa negozju. Skont Lena Malta d-dawl kellu jerġa' jiġi lura l-ħabta tas-satejn ta' wara nofsinhar. Lena Malta ġustifikat il-qtuħ fil-provvista tal-elettriku tal-ħamis filgħodu fit-triq Biżazza billi qalet li kien hemm xi ħsarat f'low voltage cable. Dik tal-ħamis filgħodu iżda ma kinitx l-ewwel darba din il-ġimgħa li wħud mill-ħwienet fit-triq Biżazza spiċċaw bla dawl għal ħin twil. Fil-fatt tul il-jum tat-tlieta kienu diversi drabi fejn uħud mill-ħwienet f'din it-triq spiċċaw mingħajr dawl. Il-qtuħ ta' aktar minn darba fil-provvista tal-elettriku għal ħwienet fit-triq Biżazza seħħ f'ġimgħa meta bosta ħaddiema jkunu bix-shutdown u għaldaqstant possibilità akbar li jitħajru jagħmlu x-xiri tagħhom. Minn Ġunju l-hawn fl-eqqel tas-sajf prattikament il-lokalitajiet kollha madwar Malta u Għawdex intlaqtu minn qtuħ fil-provvista tal-elettriku. Bil-Ministru responsabbli mill-Lena Malta Tonio Fenek jiġġustifika dan billi jgħid il-cables taħt l-art qed jiġu affettwati mit-tarma kidub minħabba sħana.